l-kwarantina Qabel il-korona tidħol ġo fina Il-korona ġabet rabbil kbir Iva kun ġert li tatti ħalqek ħi Li ma tistax inti ma tatix kazz Għax tal-korona inti ssir il-popazz Mela kun naf li mus semmi switchi Kull 10 minuti jien naħsel idi Jien korona free nħuħsib saħti U jekk int ma tatix kazz saq il-bot minni Ejjella ħanajlek jien Kwarantin flimkien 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 Kull jum jinqala każ ġdid Imma daqt jagħti kollox wiċċ il-ġid Il-gżira ta' Malta rridu nieħdu ħsiebha Li ma nistgħux aħna ninġu alla bibna hekk Aħna l-korona rridu ngħidula Ciao bye bye aħna rridu indabrula Virus bħal dan jista' jitfana ħafna lura Imma l-aġir tagħna iva huwa nofs il-kura Iva smajt sew, iva smajt sew Ejja nieħdu ħsieb qabel kull imkien nimlew Ejjella ħanajlek jien Kwarantin flimkien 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 Yo Ejja law ħalli namlu l-kwarantina Qabel il-korona tidħol ġo fina Il-korona ġabet rabbil kbir Iva kun ġert li tatti ħalqek ħi Li ma tistax inti ma tatix kazz Għax tal-korona inti ssir il-popazz Mela kun naf li mus semmi switchi Kull 10 minuti jien naħsel idi Jien korona free nħuħsib saħti U jekk int ma tatix kazz saq il-bot minni Ejjella ħanajlek jien Kwarantin flimkien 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 Kull jum jinqala każ ġdid Imma daqt jagħti kollox wiċċ il-ġid Il-gżira ta' Malta rridu nieħdu ħsiebha Li ma nistgħux aħna ninġu alla bibna hekk Aħna l-korona rridu ngħidula Ciao bye bye aħna rridu indabrula Virus bħal dan jista' jitfana ħafna lura Imma l-aġir tagħna iva huwa nofs il-kura Iva smajt sew, iva smajt sew Ejja nieħdu ħsieb qabel kull imkien nimlew Ejjella ħanajlek jien Kwarantin flimkien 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 Yo Ejja law ħalli namlu l-kwarantina Qabel il-korona tidħol ġo fina Il-korona ġabet rabbil kbir Iva kun ġert li tatti ħalqek ħi Li ma tistax inti ma tatix kazz Għax tal-korona inti ssir Lejn it-tajjeb, Sinjur Sperlet, insabu tajbin id-danu sana hawnhekk mill-kamra tas-soda tagħna fejn nagħmlu il-quarantine flimkien.
hawnhekk ħankunu qed nagħmlu l-antivirus dis-sija li ġejja ħnippruvaw innessukom ftit il-ħafna nkwiet li għandna madwarna. Kif inti bro? All right. Iktar qed tiġġammja narak. Kolniex inkella. Le, mhux għalhekk biss, anke x'ninkixef. Qed tinkixef lis-sodda. Naqla ħafna kritika fuq Post is-sodda illum, nikxufa. sinjuri, suġġett jaħraq jisma. Jaħraq. jisma. Bis qabel, nirringrazzjaw lill-sponsors li propju waslulkom dan il-programm fid-dar tagħkom, għandna l-Enemed, lil-Go, kif ukoll is-sur Rejfil Aloysio. għax dejjem ngħidu ħażin, Bravo, skużani, bravo, Rejfil bravo. ma nafx ngħidu ħażin. Illum ħanitħattu fuq it-tfal id-dar. Il-ħin kollu. Illi għal ċertu nies hija don minn Alla. Għal oħrajn, fimni don minn Alla, żgur stess nies ftit iktar l-isfer minn l-għoli jirrispondu isma' mbagħad hemm ċertu limitu ma nifilħux iktar. It-tfal sabiħ ikunu d-dar, wara li jmorru l-iskola. Qed tifhimha? Insomma, u titqis li fl-aħħar mill-aħħar qegħdin daqsxejn pożizzjoni strana x'hemm ċertu board games, eżempju, ma tistax tilagħbu. Bħal xiex. Bħal Monopoly. eżempju. Monopoli, ma tistax tilabha ħala. U tista' tibda tilagħba, ma mbagħadx inti biex tixtri l-hotels u affarijiet hekk ma tantx żmien li tixtri hotels, ma tantx jaqbillek. Laqna, sinjuri, bl-istaġun tal-vojtaġni bdejna mal-ewwel, però daħlinna kumment fuq il-Facebook f'waħda mit-threads li għandna u din kienet Ġabret kollox. ġabret kollox, vera, Catherine Baldacchino qabel, għandi bżonn psikjatra li għaddi kollox, dawk ħajmorru tajjeb mal-ommijiet nipprova nqasmilhom il-ġurnata ftit minn kollu studju, homework, jilabu, jaraw television, jsajru flimkien jgħinuni speċi ta' innaddaf, jew ħwejjeġ, training, ġifieri għara kif timli jelhom il-ġurnata. Prosit, Catherine. Ekku, kważi ġabritinna kollox tajjeb. Issa apparti minn hekk imma mbagħad tittekkew ma' Halloween u kemm qed jagħmlu affarijiet sbieħ. Dawlanġi. Fil-fatt, aħna rċivejna messaġġ mingħand Eikin Busuttin minn hawn nselmu lilu l-familja kollha li żgur qegħdin hemmhekk ankrati biex jarawna u dan huwa l-messaġġ ta' dal-bravu Eikin, ara kemm hu bravu. Hello, illum ħanajdilkom biex ma toħolżux ħadd. Naħba korona. Għax korona tisol ħafna. Sawwani. U tatas u taqa u tmur. Ek xi ħaġa ħażina hija. Mela toħorġux u jekk toħorġu, please ġibu ħudu il-sanitizer jekku xi ħaġa kbira tistgħu tuħduh. Akka ġibu ħelu, please, użaw il-sanitizer. Għax tuġada għaw Malta. Għanni mux jgħubettja. Il-kazin su. Weħlenna Isma' kemmu bravu, sanitizer. Il-sanitizer. Differenti qabad il-hand u t-tajzer u għadhom f'daqqa. Għaxekku, mux ħatamlu għamkien iktar, sanitizer. Prosit, Eiken. Issa, web mill-ingombri kbar li kollok it-tfal id-dar, ġej mill-fat li inti għaw minn qed jipprova jaħdem mid-dar, dawk li qed jagħmlu teleworking tajjeb, imma sfortunatament it-tfal ma tfehmhomx li inti qed taħdem mid-dar. Battalja jibsa ħafna, U ħana raw ftit ritratti ta' daw il-ġenituri qalbina li qed jipprovaw jagħmlu xi, eżempju dan ir-raġel għamel din Tajjeba, xi ħaġa ġenjali għax qed ngħidlek san nifmu 100%. U hekk ma jkunx jista' jdaħħal idea, ħan iktar minn Ngħidlek jaqbes mal-ħin. Dis-sinjura forsi marret oltre minn hekk biex toqgħod kwieta, laqaltilhom labu logħba ta' parsi marbutin u tefathom marbutin mal-art. Iż-żgħir peress li nqas perikoluż ma rabditux rajtu. Tara. Miet taħdem bil-headphones. Prosit, sinjura, prosit. Mbagħad għandna liħor li dan huwa tipiku ta' ħafna nies fejn it-tfal għal xejn fehmhom jispiċċaw bil-qiegħda fuq hekk. Ejja, u inti jkollok kemm ikollok laptops, ikollok iPads, ikollok affarijiet fuq tiegħek ikunu jridu joqogħdu Sandra. Qed ngħidlek jiena m'hemmx tagħmel. Tfal m'għandix, però għandi tates l-istess ħaġa jagħmlu li. Imma qed ngħidlek jiena din li tqabbel il-qtates ma' tfal m'għandhomx l-istess ammont ta' nkwiet il-qtates żgur. Isma' jien noqgħod innaddaflu darba fil-ġimgħa. It-tfal kull minuta titnaddaf warahom il-ħin kollu. U jigirfulek l-amara? U le jigirfu. U koll, jek todu l-għamata, imma l-affajt il-kommedju u l-perikli li jgħamlu Sander jipinġulek bil-krejum mal-cupboards fejna fjen jużaw il-kxaxem bħala turġien.
Qed ngħidlek jiena Sander minn kollox jagħmlu daw it-tfal, jien issa tiegħi qabadili bil-kuluri tal-kejkijiet, issa dak itebbat ngħidlek jien hekk tieli tarawni b'subajja blu jew hekk għalhekk inkun jagħtek. Ikun tagħmel dawn l-affarijiet. Ikun ġenni. Jien mill-Somalija, mela, iwaħlu mawx daw il-meta tmur fl-eliq u hekk tara Beware of the Dog. Ija. Jagħmlu stickers puliti ma djar fejn ikun hemm it-tfal, Beware of the Kids. Kids inside. Inti mbagħad teżeġera Sander jaħasra. Imma il-verità jekk għandkom xi ritratti ħelwin ta' affarijiet li għamlu. Diżastri. Jena jgħidu diżastri. Tfal tagħkom. Qabdu batuhom 997 jew kella info@danusand.com ħalli nkunu nistgħu nruhom mal-programm u anke mal-programmi li ġejjin. U l-bira ħadnielkom biex jekk jista' jkun it-tfal ibatuhom jorqdu llum bil-kontra, llum qed ngħidulkom ibatuhom hawn ħankellmuhom aħna tfal ħanitħattu daqsxejn magħhom tajjeb, ħanaraw x'inhuma kif għaddejjin huma. Anzi, llum nippruvaw nagħmlu no over 15s. No over 15s tajjeb. Ħanitkellmu maż-żar. Mela, iftħulna daqsxejn Zoom, infakkarkom li biex titlu fih tafsu dik il-link il-blu, dak il-line il-blu li jkun eżatt taħt il-post fejn qed nittrażmettu u hemmhekk tkunu tistgħu titkellmu magħna. Hello, kif aħna? Jiena naħseb Jasmine tikkwalifika. Kemm għandek żmien? Jasmine. 12 jiena. 12. Isma, inkun korrett jekk ngħid Jasmine di waħda mill-iktar drabi li għamilt qatta mal-familja tiegħek f'daqqa. Ija. Kemm ilek maqful hemm ġo, iftaħ qalbek binti, iftaħ qalbek. Jilli 13 ta' Marzu. Happy jew le? Għandek bżonn toħroġ minn ġo dik id-dar. Ifimni, is-soltu kont neviżhom naqabel nimmur l-isfin u nisfoka, imma issa ma nistax. Xej, tista' tisfem. Kissir xi ħaġa sakemm kont hemm, sakemm ilek hemm? Le, Ma milt lebda ħsara fid-dar ġifieri. le, jiena ma għamilx ħsara fid-dar. Min għandu l-iktar dwejjaq fid-dar? Naħseb il-kelba x'kulħadd jeqret u tismara neqirdu. Jiena għammur daqsxejn għand Luisa, ma marriċ inkellem il-Luisa. Nitkellmu li ċkejkna li bsar flok isfar. X'ismek? Hello. Għajja ftit. X'ismek? Katrina. Katrina, inti kif inti kuntenta jew m'intix kuntenta d-dar? Aħjar ġifieri jekk ma jkollok skola tibqek. Taħsibha qiegħda. Somma, min qed igerger l-iktar il-mami u d-dadi? Ma tafx, għax da moment. Imma puntat bajneja, il-mami. Ħanaraw daqxej. Fin-nofs, fin-nofs. Edha ma dak il-ġuvni fin-nofs. Hello. Klelja. Silja. Klelja, ma ma nafx, mhux mux nara. nara minnaw. Hello. Qed tismana? X'ismek inti? Ċej. Klelja tismana? Titkellimna? Naħseb m'għandix il- M'għandhomx Jista' jkun eh, bla allora. mikrofon. Mela, ibża xejn, nerġgħu niġu lura hawnhekk, tajjeb iktar tard illum għandna ħanżidu daqsxejn il-volum tal-lob magħkom, ġifieri kunu hemmhekk tajjeb il-bem ma kellimniex. Ħarbilna. Ma ġajjad armatu les tajjeb. U daw huma l-mistidna tal-lum, sinjura ħanmorru mill-ewwel għall-onorevoli Giulia Farrugia Portelli, Ministru li wkoll kellha tagħmel il-kwarantina tajjeb naraw kif għaddit il-ħin u x'inhi tagħmilha t-tifla. X'inhi tagħmilha dik it-tifla. Għandna il-polet illi milux illi saret mami issa. Forsi din is-sitwazzjoni peress li miliex illi saret mami tanina, forsi toġoba. Għatta ħafna iktar ħin ma t-tifla. Għaxem, da. U fl-axħar net il-lead singer sinjuri ta' The Crowns, Vittorio. Dis-servizz minn sabru da' ritrat, dis-servizz. Ma da' ħadu. Ma san, da' foto. Ovvjament daw nażilhom jiena. Umbat huwa wkoll il-prezentatur ta' Net FM għal min ma jafx minnu tajjeb u wkoll huwa missier ta' tifla u tifel li jaf bihom, insomma xi 5-6 li jaf bihom, u mbagħad huwa wkoll ners ta' dentist. Tajjeb, għajdli missier dak. Irfi ngħidlu ħajtu fil-introduction tiegħu. Sinjuri dawn huma l-Antivirus News. U sinjuri, ninselmulkom nilqawkom għal-Antivirus News tal-lum. Sissa il-virus ma nxteret ġo lebda annimal. Sissa.
Għaliex sinjuri llum għandna l-aħbar illi waħda mit-tigri tal-Zoo ta' New York belat il-coronavirus. Miskina wissa. Nistan tkun tafa l-istess proċeduru qiegħda kwarantina, ma tistax kellem. Hemm kienet Mnalla tiga mhux il-jum, Għaliex għaxina teta l-jum business. Mela, nar il-ħadd l-Easter u bosta u ma dawk li għadhom ma deċidewx feħa jmorru bleżat għall-Easter fil-fatt fajnilkom fuq il-page tagħna ta' Facebook fej bessibkom tqattaw l-Easter din is-sena kux fil-Kamra tas-Sodda jew kella fil-Ċina. Jew fil-gallerija. U jiena li impressjonajtuni bħas-soltu għaliex irnexxielhom joħorġu b'ħafna postijiet għandna wieħed niżlinna l-stages kollha ta' fejn sejjer sibuh dal-post. Jagħmlu 7 visti d-dar. Kważi. Ħa nispjega li kif ġew hemm ikallef Gerrit. Għalt li nibdew bl-ewwel stazzjon, nfaqqaw il-kitla u morru fil-kamra tal-banju l-lestu nagħmlu kafe, nxellu t-television, sa tanti umu tfal, nbidlu l-ħarqa tal-baby, nagħmlu l-breakfast tal-oħrajn, imbagħad nfattru l-patata għal xi 6 sigħat quddiem it-television sa filgħaxija fejn l-ikel in between ma jonqosx. Dak huwa Easter. Ċelebrazzjoni dik. Dak huwa minnhom Ċelebrazzjoni. Aħna għall-Easter ħankunu magħkom, sinjuri, all right? Ħantukom ħin differenti jista' jkun issa naraw ngħidulkom iktar tard, però għall-Easter ħankunu qegħdin qattaw magħkom u ħanippruvaw nagħmlu Easter party. Nistgħu ngħidu x'għamlu fl-Easter. Nista' mela. Mela, fl-Easter għandna esklusivament intervista mal-Prim Ministru u l-familja tiegħu. U ħankunu qed intuħnaqa mistoqsijiet. Anzi, jekk tidu saqsu intom tuna għadna fil-ħin. Ejja. Isma' san, jiena impressjonawni il-kummenti. Imma kien hemm anke filmati. Fil-fatt Dominic u Tony batunna il-video tagħhom ta' kif ħajċelebraw il-festi huma issa. Ta' tradizzjonali. Eżatt, taraw daqsxejn dal-filmat kemm ħelu. d-daqqa tal-fara kif tużat iċ-ċara. Vera, sinjuri, jekk ikolkom iktar minn dal-festi organizzati, ibatulna, aħna nieħdu gost illi narawkom tiċċelebraw. Jirrament tispiċċa. Mela, u il-ġen f'dawn il-jem ta' kwarantina u f'dis situazzjoni tal-COVID-19 kompla jikber. Anka il-kumpanija li tipproduċi il-lob ta' tfal Lego għamlet verżjoni speċjali għal dan iż-żminijiet. Arawa. Uwejja, fiex wazan nissa, xonqos noħorġu l-Barbie bi kwarantina. Il-Rubik's Cube tittamlu bil-sanitizer miegħu. Issa Mateo jkun il-ground biss għax il-players kollha ma jistgħux jilagħbu l-futbol. U tiftakar konna nagħbu l-Polister u l-Sky Electrics, dawk ma jsirux. Min għalik. Għaliex, l-GP mhux qed isir. Il-Grand Prix qed isir b'mod virtwali. Ġifieri l-istess mhux players, sewwieqa drivers. Qed ipoġġu isom consoles li ma jiswew xejn aktarx tajjeb jintefgħu bil-qeda fuq is-sit u daw isuqu għall-Grand Prix. Imma ma totx. X'jiġifieri ma totx? Tot? Ma nasibx li huwa l-istess lig, imma ħareġ x'intara hekk isek qiegħed tara il-Grand Prix propja sewwa. E-sports, eżatt. Ma nafx però. U rajt ukoll illum hawn cycling hekk ukoll, tiġrija bir-roti. Ħanajdlek, ma nafx nibqgħu ser kollox virtwali ħanispiċċaw nagħmlu. Ekku, ma nafx joqgħod nagħmlu virtwali. Din il-pandemija elbet kollox ta' taħt fuq. Ekku, vera. Ħanurukom da' żewġ ritratti. Fuq hemm familja kif kienet qabel il-pandemija fuq is-social media.
Issa fil-kwarantina kulħadd qed joħroġ barra. Kollox Ħalina bil-kontra. bil-maqlub, suppost kienna nagħmlu ħbib tagħna. Kollox bil-maqlub. Vera. U eżempju ċaġora li nbidlet, qabel il-pandemija, il-koppji kienu jiġġieldu u meta niġġieled eżempju jena, issa naħsillek il-ħwejjeġ, jew issa naħsilhomlok il-platti, jew inkella issa ngħaddi għalik dak kien it-teddit ta' dak iż-żmien tal-koppji tajjeb. Illum taf biex qed jgħeddu. Biex qed jgħeddu. Għax inti normalment il-password tan-Netflix ikun jafa wieħed biss. Vera, min ikun nirreġistra. Sebjien għal-mara, jekk irrid niskapriċċa, tajjeb, kapaċi nibdilla l-password u nħassara. Inti u la jien. Infottila ġranet sħaħ. Inti u la jien. Anka li l kapaċi nfotti. Xaħna fl-istess family. Xaqtaħħal dabba jkun supposta bil Mux fil-kwarantina fl-imkien, Insomma, dan huwa teddit ġifi m'għandux isir fl-ebda mod. Hekku, senjuru, teddux il-partners anka l-counselor għalenna l-bieraħ biex nieħdu ħsiebhom u forsi nispajsjaw iktar l-affarijiet. Imma senjuri l-aħbar, in-news tal-ġurnata ta' fuxini? Illi danza l-papa! U nixxieli ninaqdu ma' Zoom hawnhekk għaliex Ben anka preparalek daqsxejn ta' kanzunetta l-okkażjoni. How sweet, Mela, ħani naqdu ma' Zoom faqqalu fejn mar. Zoom. Dak spiċċa fil-kamra tas-suq. Marra. Faqqa! Mux nisimgħu. Congratulations and celebrations when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilations. I want the world to know as happy as can be. Who would believe that I could be happy and contented? I used to think that happiness had been invented, but there was in the back an old days before I met you, and when I let you walk into my heart. Congratulations And celebrations when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilations. I want the world to know I'm happy as can be. Proset, signori, kellu baby boy, ħajsemmi COVID għall-okkazjoni. Le? Isma mela hawnhekk nixtieq għax wis probabbli qed tara insellem għall-mara tiegħi illi fil-verità l-biċċa xogħol iktar rieħa tagħmel li jien, taf kif? Għazgħux, inti kemm minuti fuq għal-biċċa xogħol. Awguri kellna l-baby Kara. Kella, baby. Kellna, ma tantni. U minn hawnhekk nirringrazzja ħafna għalkemm di sitwazzjoni antipatika fuq kulħadd il-ħaddiema tal-Mater Dei huma eccellenti, mhux biċċajta. Kieku jerġa' jkun hemmhekk jerġa' jkun, imma mhux jerġa' jkun. Le, żgur li. Mela, sinjuri, f'ħalkru kol matul il-ġurnata jkollna diversi affarijiet għaddejjin fuq il-paġna ta' Noli, idħlu hemm, għamlu like, ixxerjawha, għajdu l-kulħabbija din il-paġna għaliex din il-paġna hija mtella propjament minn kumpaniji bħal huma l-Enemet, bħal huma l-Go, bħal huma l-Benna, illi daw f'dal-momenti li wkoll mhumiex idaħlu s-soltu flus tagħhom, imma għażlu li jissapportjaw page bħal di biex kemm jista' jkun iżommu n-nies id-dar kontenti u ferħanin. U tekkemti. U tekkemti, sponsor ġdid, grazzi tal-li naqat magħna dal-aħħar. U nibdew mal-ewwel, sinjuri, għalikom ħadd għajr. Isma' l-introduzzjoni. Le? Għadna waqbadniex? Ħanina żvintu. All right. Meta nagħmel l-introduction jiena xi ħaġa jiġi. Jiena lek ħobb l-introduzzjoni. Ħadd għajr l-Onorevoli Giulia Farrugia Portelli. Ekku, l-istampa tela tista' kemm naraw lila. Issa, Giulia kellha daqsxejn sitwazzjoni. Kienet naħseb waħda mill-ewwel nies li miskina spiċċa bil-kwarantina. Eżatt. Sa naraw kemm xi xaddiet ukoll u swabjaw wkoll skopri. Isma' anke lejla swabjaw sa. Ngħidlek mhijiex l-isbaħ ħaġa tad-dinja, imma titgħamel. Issa nitkellmu magħha xi naħseb inti qed teżaġera. Issa jien għandi toqgħod tamliħi ma dik li tinfidlek. Jaf daħlet idea wkoll. Mela sakemm naqbdu nfakkarkom li jekk għandkom il-birthday tajjeb tistgħu tibatunna fuq info@danusan.com jew inkella fuq 99799979 se jibda jkollna ftit rigali wkoll tal-birthday, ġifieri jekk għandkom tagħmluha tajjeb. U san jiena ngħid ukoll li nistgħu nitkellmu fuq il-kompetizzjoni tal-biera, x'taħseb, X'taħseb jekk badnija? Jew hekk, jew nistafx nistgħu nsemmu wkoll malaj il-biċċa xogħol
li għaltina bija l-eccellenza Mary Louise Colleiro dwar daw in-nies illi sfortunatament f'din is-sitwazzjoni hemm nies illi temmen u ma temminx m'għandhomx biżejjed biex jixtru x'jieklu u biex jieklu. U allura ntellawkom da 3 numri li bihom tista' tagħmlu donazzjoni żgħira, kemm qegħdin donazzjoni? Hemm żewġ euro għamilni żgħira posta 5 euro u 10 euro biex min jista' vera dan mhux mument li titkessa, min jista' jagħti xi ħaġa żgħira, jekk le, jekk hawn xi kumpaniji forsi jew xi nies jew xi individwu xi wieħed li għandhom ikel jistgħu jagħtu mhux flus biss, anke l-ikel innifsu qed jitqassam minn Malta Trust Foundation u ħafna qdiet oħra li qed jgħinu f'din il-biċċa xogħol daqsxejn antipatika. Proset u bravi. Għanejnu kemm jista' jkun nies, grazzi ħafna mill-qalb. Emmi! Kif aħna onorevoli? Jina, okej, intom. Aħna rajt, fil-kamra ta' sodda, relax. Awguri, papa. Grazzi ħafna, grazzi. Covid se jsemmieh. Bidna pis issa? Illum biddilt tnejn biddilt, tnejn. Nej. U wow, tal-bidu, ġifieri taf kif ikun. Tagħmel differenza. Bir-running in. Ej. Intom li tifmu. Tagħmel differenza bej boy u girl tiġi biex tibder il-nepi jew le? Ejwa, kif timsaħ, hemm mod. Importa. Le, vera, sura ġuż, ma tistax hemm way kif tmur. Ma nafx. Mhux insaqsej. Ma interessanix essaġ, ma nafx fejn saqsej ta' fuq kollox. Kif aħna? Ejba, grazzi intom, paxxuti għadin, relax. Inti hemmhekk id-dar uffiċċju? Id-dar uffiċċju, nistgħu nsejħu. Eżatt. Kemm għamilt kwarantina? Kollox. Jien kien baqa' li nagħmel ġimgħa għaliex fil-verità suppost tagħmel 14-il ġurnata minn mindu jkun hemm sintomi jew tkun exposed għal xi ħadd. U jien kelli uffiċjalment ġimgħa ġewwa. Bil-familja kollha kellhom jagħmluha ġewwa miegħi. Naħseb xi ħaġa rari, imma li toqgħodu l-familja kollha ġewwa daqshekk żmien. Kieku kellek tiġbdilna bilanċ kienet pożittiva, negattiva? Ifhem, dejjem l-aħjar tħares lejn il-pożittiv tagħhom. Imma Imma kellha ftit inċidenti. Kien pożittivi, pereżempju, tkun tidher tajjeb fuq u b'xi ġlek, imma mbagħad toqgħod bil-papaġġ tas-sodda minn taħt. Ma minn tal-aħbarijiet ġibli, ejja. Mela kienet tagħmel. Ma nafx kienet tagħmel imma fi żmien. Mela. Isma', ġrawlek naqa' inċidenti, imma x'ħafna mill-meetings u se bdejt tagħmilhom kollha minn ġo Skype jew Zoom jew xi ħaġa hekk. L-ewwel ma ġralek blasfur ma' Quentin u x'hekk. Għaxxaqna l-mija bih. Femilna daqsxejn di tal-asfur. Għax dan jiddeċiedi illi jidħol fil-vena u jispira ruħu li jkanta waqt xi kollegament, pereżempju. Tix narawh, għax aħjar hekk naħseb. Għandna reazzjoni ta' Quentin fil-fatt hawnhekk, kara. F'dan is-sens fid-diskussjonijiet li għaddejjin. Grazzi ħafna Ministru, l-odwa tajba li l-ek mill-ġdid jidher il-Kanarini għad fil-glorja x'beda. Ħalli għalih ukoll, Diskussjonijiet li għaddejjin. Imma da ma kienx l-uniku inċident għax ġrawlek Imma iktar. dawn naqra l-Kanarin illum, dakinhar kien fil-glorja, illum barġa l-spare bedroom. Għax kelli meeting ieħor u iddeċieda li għamilha ta' Pavarotti. U ma min, tista' tgħidilna ma min kien il-meeting forsi għandu problema, eżempju nafu għandu problema bi Quentin. Qed tifhem? Mhux forsi għandu dejjem għal xi ħadd hu, qed jibgħatlek sinjali. Illum konna f'meeting minnhom mal-team tal-communications tagħna tal-Ministeru għat-Turizmu u għedtilhom sekonda please, ħajaqla transfer. U mar isaffar ġo kamra oħra. Kellek xi inċidenti oħrajn u x'hekk? Darba t-tifla, mo. Per eżempju, ikollok xi meeting ta' 3 sigħat mal-Prim Ministru, tidħol it-tifla tittawallu, u mbagħad wara xi sigħat tiġi taħsel sniena quddiem il-monitor. Da 3 sigħat kemm ħaddu tħares lejn. Mhux hekk. Qas it-teator tu. U hawnhekk dit taħsillek sniena ġifieri dak il-ħin. Eżatt. Jien kieku t-tifel tiegħi jkun irid jara xi Paw Patrols fuq l-istess laptop li qiegħed fuq jiena ngħidlek jiena. U mbagħad kelli l-qattus jidħol fil-keyboard u x'naf jiena u waqt li qegħdin mal-Prim daħal il-jum fix-xena Majju.
Ma titħajjarx iġib kelb ġo. Jonqos. Nispera li riqda t-tifla mhux qed tissegwi. Għax kieku tiġi ġiġri għaw kol. Ġulja, inti. Għad ħafna ħut ukoll id-dar. Ma dawk ma jfixklux. Għalissa. Inti mara tal-karriera, inti ministru, u għandek it-tifla d-dar bħalissa. Kif inbidlitlek ħajtek? Ifhem. Qed nitbismu fil-verità, imma kien hemm naqra momenti fejn trid kampa mal-volum tal-homework li beda dieħel. Jien mhux il-ħin kollu nkun qiegħda xogħol id-dar, allura immaġina sitwazzjoni fejn għandi kabinett fid-disa jkun daħal pereżempju homework number 2 u by the time li nkun sammur u nirkab fil-karozza biex immur għax-xogħol jibdew ifaqqgħu homework wara l-ieħor. Kif jekk? Kien hemm momenti fejn nidħol id-dar tard u fl-10 ta' bil-lejl nibdew il-homework u jkun hemm momenti fejn ma tkunx tista' tkampa, ġifieri hija realtà li min irid ilaħħaq iż-żewġ affarijiet f'daqqa mhux l-iktar ħaġa faċli fid-dinja. Però naħseb bħala ġenitur meta kien hemm din il-ġurnata partikolari li ma stajtx inkampa, għannaqt it-tifla f'nofs il-lejl qed tlaqna nieħdu banju u mbagħad għamilna diskursata ta' bejn żewġ nisa kwarta niddiskutu l-affarijiet li għaddejjin minnhom bħala pajjiż, l-importanti li nżommu kuntatt mal-anzjani tagħna u naħseb dan huma l-valuri ekwivalenti daqs il-homework ukoll fl-aħħar mill-aħħar. Prosit. Isma' ġieli peress li jkollok it-tfal iktar qed jagħmlu ħin id-dar kisritlek xi ħaġa? Le, sissa le, imma efem, il-raġel per eżempju kienet jaħmi ħobza din il-ġimgħa u llum stess per eżempju nara xena hekk paridejn ġot u ġolaġina taf kif u jiena dama xi ħadd fuq it-telefon u nipprova nżomm, ma Mhux dak il-ħin li beda jweżaq l-asfur? Mhux dak il-ħin li beda jweżaq l-asfur, forsi prova jafżak li għaddej diżastru? Le. Le, tajjeb, li kelli sajra raġel tajjeb ħafna. Issa waħda mistoqsija minn dawk id-daqxi antipatki, mela inti l-Ministru tat-Turiżmu, ġdida f'Jamanta. Tajjeb. Ġol plastik. U kif il-ħaqt, it-turizmu sparixxa mid-dinja kollha. Kif ħatta? Min jaf kemm kellek ħsibijiet u idejat? Ifhem. Fil-verità naħseb l-ikbar ironija kienet li safti tal-jiem qabel l-stakeholders kienu qed jgħidulna isma' lħaqna tant miljuni ma nistgħux nibqgħu tilgħin dan il-mod u ejja nħarsu lejn modi differenti ta' kif innaqsu, eċċetera. L-ironija tas-sitwazzjoni. Imma l-ikbar sfida li kellna naħseb fl-ewwel 3 ġimgħat kienet illi aħna niggarantixxu l-impjiegi ta' eluf ta' ħaddiema, xi ħaġa li mill-laqgħa li kienet ikollna mal-Prim Ministru u l-stakeholders l-oħra dik irnexxielna bħala il-main focus tagħna ikun qiegħed hemmhekk. Sakemm qed nitkellmu bħalissa it-teams tagħna fil-Ministeru għat-Turiżmu u l-MTA li nsemmilhom minn hawnhekk qed naħdmu diġà f'kampanji sbieħ eċitanti barra l-pajjiż. Jiġifieri fil-ftit tal-jiem oħra se nkunu qegħdin inniedu dawn il-campaigns li l-intenzjoni tagħhom hija li aħna nuru teasers see Malta now, visit later, bażikament. U naħseb l-ispirtu ta' kollox hu illi kulħadd qed jiġbed ħabel wieħed u nħarsu l-qudiem biex nibdew mal-ewwel infiqu internament bħala pajjiż, nifukaw fuq it-turiżmu intern u mbagħad meta d-dinja tkun qiegħda f'sitwazzjoni aħjar niftħu l-bibien tagħna għat-turisti. Ejja ħanerġgħu niġu għan-normal mela ħejja. Ekku. Grazzi ħafna u nawgurawlek iktar ħidma mid-dar. Ekku. Grazzi. Ciao, lejli tajjeb. Ma fimtix għalif l-axħar. Ma wija, mela. Għandu l-għandek il-connection tijak għatatlik. Mela, minna ftiti uħar ħan nerġaw ninaqdu ma xaħtiħor din it-tarba ħan nitkellmu ma Paola Gaffa Polet. Paola najdela. Paola jew li jieġi insomma. Polet għada kem għaddu tat-tifla mill-Indja. U issa ħanaw dak daqxej ta' Nina Navja. Peress ħjar tajdinna jgħam, mux jitnħawdu xi ħaġa. Ekku. U nfakrukom ukoll li matul il-ġurnata kollha fuq il-Facebook page ta' Noli ikun hawn diversi, ikun hemm ħafna kontenut. Għat-tfal għal-kbar xi interessanti li ħadmulkom ftit moħħkom idħlu fuq. Grazzi. Kif int?
All right, mhux ħażin, ta' dejjin, dejjem hawn ġew. Hello! Ejdlhom hello. Hello! Ej, melwa! Daniel u Sandej dilhom. X'għandu? Aw! Għandu duda barra! Diġana fil-min tixbad it-tifla. Ġana fil-min ħadet. Għax litni. Pol, għajdin Isma, taf li s-soltu inti ġel jistħol in-nies. Imma se Issa għandek xaħat li tġelek tisħi Sibt fl-axħar. kappell jiġik, uħt. Ekku. Ejwa. Isma' jdinna ftit l-istorja tiegħek u ta' Nina. Arak, Nina, għaxritni per eccellenza. Sewa, issa Nina Mela qabel, miegħi. meta ngħidu għaxritek. Meta Le għaxritni karattru. Għax palissa toqgħod attenta kif titkellem fuq Tifhem għax it-tqaxxi. kulħadd. Ħallina għandi problema kisil li difer issa. Nina issila miegħi 6 xhur, dil-ġimgħa nagħlqu 6 xhur fl-imkien. U vera. U difimni, drajna malajr il-xurxin. Difimni, it-tifla vera ferriħija u hekk. Kif bdiet? Kemm kontilek hekk biex tiġġib il-Nina? Mela, meta mort għalija kont inni fil-proċess sena 11 xahar. U kont inni naf li Nina 7 xhur. Ġifieri l-aħħar 7 xhur, il-proċess kollu kien jibes, imma l-aħħar 7 xhur meta inti tkun taf minni, ġiet irċivi xi video tagħha, ġiet irċivi xi Tkun trida, Sorry? Tkun trida tiġi. U kull ġurnata tara sena. U kif inbidlek ħajtek imma kemm ġifieri semmi li l-affarijiet tittamil lista ta' 3 sbieħ. U 3 li komplikaw lek ħajtek. Ejja, bravo, Sandra. Li komplikaw li ħajti. Il-television madux tiegħi. Korrekt. Sewa, prezentament minn filodu sa flaxija nara l-istess program. Xi tħobb tara ħanfemek f'liema fażi qiegħda. U Peppa Pig, Fireman Sam. Issa tgħaddi minna ta' baqala ftit ma ta'. U mbagħad wara Peppa Pig flimis. Il-boys imorru għal Paw Patrol wara Peppa Pig, il-boys. Dak inħobbu ħaxam mill-klip. Il-problema li għanne daw, illi bħalissa qlibna r-ritmu tagħna, fimt? Jiena mhux qed imur għax-xogħol qed naħdem mid-dar. Edin, f'nofsi lejta mill mami Peppa Pig. Nejdla Peppa Pig bħalissa raqdet. Il-television baqatlu l-batri. Għax. Nejdi, fimni, u bad zbieħ kollox u sabiħu. Illi tqum fil-ħodu tgħidlek, tismaħa tajjatlek mami, eżempju. Jew wara xi ġurnata xogħol, illi ma jkellek abtit il-ħadd, tmur id-dar u tiġi tifraħ bik jisila ma tarak. Mux tminsija, tħafni zjed. Issa kemm ilha miegħek Nina, l-iktar ħaġa ħelwa illi dewbitlek qalbek li qaltlek, tajjeb? U ħanejdlek, believe it or not, ismaħħa believe it or not. Ismaħħa kif is-serjat! Ħaj, ma min fejn inti għalli sajmu? Għandha 3 snin sewwa, 3 snin u nofs. Imma tiftakar ħafna u taf fej kienet. Allura meta nara illi l-inqas ħaġa ta' anke ktajta jien naf biċċa ċikkulata jew nkella lapes ta' prezzaħ. Qed fimni, allura x'kienna u thank you tagħha. Thank you, mommy, thank you. Isek tajta d-dinja. Fil-verità. Peress illi tiftakar ħafna minn fej kienet. U ġieli, eżempju, li ma tifla ta' 3 snin u nofs titkellem fuq daw l-affarijiet, imma nitkellmu fuqhom. Tgħidlek ħafna affarijiet x'kienet tagħmel, jew eżempju norja ritratti ngħid hawnhekk fejn. Ħankellmu naqra lila, Paul. Ejja, Nina ħatkellmek, ejja ħajkellmuk. Ajma, kellimhom, Nina. Nina. Ħajkellmu. Il-mami brava, Il-mami brava. All right, pera ċerti, semmi il-bond bejnietkom. Mux brava. Isma ħares, ejdilom, inti minn fej inti? Mill-Indja. U issa fej toqgħod? Li mill-Indja, ma fej toqgħod issa? Santa Luċ, ħija, namar polizja, ok? Paul, għamlitlek xi diżastru kemm ilna u msakrin id-dar?
li nwaqgħu ħafna tazzi. Inkisru. Għatli tazza. Li mhux disastri ta' eżempju palissa din daqqan sajru, daqqan penġu, il-biraħ qabdet tisboli wiċċa, xinti tagħmel, għadli lipstick. Xieħ li għaw. L-għan meta jibda jħallat lek, jien ġili nsajru iwa, unpinġu iva, ġili kun li tinsajru dak l-impinġu, jonpinġu dak l-insajru. Ħanejdlek, ħafna affarijiet f'daqqa, u bdan id-għannejn, kalma, draġitament kollu, f'daqqa, ikkalmari nafilla. Imma l-pija ta' għandi ħol, imnalla għandi rila. U bija kont se ngħidlek biex talaq, Paul. Forsi hemm barra nies jekk li jaħsbuha jgħidu isma' tgħid forsi għad għandhom l-ispazju fil-familja, għad għandhom il-ħin jiddedikaw u jaħsbuha forsi jadottaw tifla jew tifel bħalma għamilt int. X'inhu hekk? X'inhija xi ħaġa sabiħa ħajja challenge? L-imħabba li tuk it-tfal hija xi ħaġa indeskrivibbli sewwa, ġifieri żbieħ it-tfal. Meta inti tara li tajt ħajja, jew jekk inti tistax għaw ħafna koppji li għandhom it-tfal tagħhom naturali u xorta joddottaw. Ġifieri hija xi ħaġa sabiħa immens u l-apprezzament illi jien nina l-kemada żgħira tiġa torini jagħmel ħafna kuraġġ. Jien bħalissa eżempju, jien qatt ma kont imdorrija 24/7 ġewwa, noħroġ biss tal-bżonnijiet u għall-emerġenzi. Naqa xiri il-pija li qegħdin jien ommi, it-tifla, missieri u kelb, id-dar. Went to Rosy Life. Went to Rosy Life. Nidlom mejta biex namel kamera bat norot sitkom. Ara, ħana jdek di, jekk ikollok filmat u tibatulna aħna noruħ, tajjeb? Ejja, xej sen ferħuna għanis. Tama fejn jgħidlek l-eden jien, għax bħalissa l-autoritajiet, qed jgħidulna biex nibqgħu ġewwa, u jekk joħroġ il-filmat nispiċċa barra jien. Ciao, Paul! Ciao, Paul! Ciao, Nina, qalbi! Ciao, bye! Mintom ħelwin! Jemillom bye! Bye! Kif, sitfalhom kif? Ciao! Bye, ħammurlem! Bye, ħammurlem, għanda raġun, u għandu dis-support. Mela, ftitilu semmejtilkom il-kompetizzjoni. U l-biraħ il-kompetizzjoni kienet kelkom tamlu xaħġa għandha x'taqsam ma' Attus u Kappell. Ħanaraw biex nixtu. Mara. Attus f'ideja u l-Kappell libes u hemm persuna. Da, validu. Jaddi, ieħor. Dan filmat. Filmat, tajjeb kieku kien hemm persuna kien jgħod. Imma minix ċert jekk isma' l-ħoss li qed jagħmel. Suġġak ħemer. Medejquni jena. Dak naħseb Bengali jekk missier. Naħseb. Dar raġa moħ. Idejaqni ma tajjeb perja, ta' mux idejqun il-tat, issa xi naqtat issa. Jena, da gustajtu ħafna, Gustajtu. Dan, vera signorina Attus. Eżatt. Umbat l-istess Attus prova jirġejbat inna. Jħor, tatis ma jistax jihdu sem weħedhom. Bniedem. U finalment ara da l-istess da jħor vera kompetitiċi, Di għal naqra ma jikkwalifikax ir-ritratt għax ma jidħolx kollha, u mbagħad da jikkwalifika, tajjeb, proset. U għantim hemm natura. Però sinjuri ir-rebbieħa ta' dan il-kompetizzjoni. Għax inti titsifhem għandha l-kullar ċelesti fuq il-flok ċelesti għara naqa xerf sura ġus. Selin minn għalija jisimha Selin għax issa daħlet li ftitilu x'jisimha Slelja Bela Klelja, u jien naf daw l-ismijiet. Għada, xista. Klelja, inti rbaħt 20 euro voucher grazzi għall-enemet. Iva, u għada minn irti josem, it u dublet. Insommu għana diva l-bicċa sawa. It u dublet. Infakkarkom li dal-combinations. Aħna għanna lobaw, propjament, u ma daw il-reading cards sa' tfal, xtrajnijom. U kull darba tella xi ħaġa u jiġi xi ħaġa eżempju pupa u ċikkulata, tifhem u inti tittaqqadhom. Tistgħu tilagħbuha. Diffiċli dik kieku. Broom u swan. Dik diffiċli. Diffiċli naqra. Imma hekk jitilgħu. Issa, sa tant għal minuna daqsxejn ikbar bħalissa ħafna tfal id-dar tajjeb u ħanamlu kuntatt ma' Isaac, illi da Isaac żviluppa logħba. Jiena kelli ċans nid-downloadja u provajta din logħba, però għandi daqsxejn kurzita ta' kif taħdem ma taħdix, kif taqbduh għaddunna tajjeb. Sa tant ukoll ħanamlu logħba llum li tista' trebbaħkom 20 euro grazzi għal Enemet. Ħanenaqdu? Fuq Zoom. Għax tittajdilhom u tintlab dak il-ħin. Mela għandna l-Isaac hawnhekk. Isaac, kif inti?
Maħniex nisimaw, Kajzer. Nara l-mike. Tajjeb hekk. Tajjeb, proset. Kif inti, bro? Tajjeb inti. Jena għaddej. Għaddej. Isma, Congratulations. Grazzi. Xamil, tajdna xamilt inti. Ara, ftit tal-ġematilu ħriġ logħba fuq il-Play Store. Available għal kulħadd biex jilgħab ħadd jew pjaċir, jisma' Gravity's Fault. Gravity's Fault, u xek? Fault, iwa. Issa li ħanamlu għan itfawilek anka fuq il-paġna tagħna Facebook biex min irid jiddownloadja. X'inhu l-kunċett tejja malaj? Ara, il-kunċett li twassal għalien lura d-dar. Ejla, sprovajta jien. Ħafna, sissa mill-li rajt ħadd ma nixu li jaddija. Ukoll? Jien nisfida l-kull persuna biex jipprova jaddija, forsi kompetent ma' sħabu ħalli mbagħad meta jaddija, joqgħod jiftaħaru. Inta d-dejta? Jiena iwa, ma nafx kemm il-darba. Kemm dom tiżviluppa? Ara, domt xi xarej jew tlieta, ovvjament apparti jekk kien student, so jrid nidħol lectures, intom lectures tiegħi up to date, fl-istess jien nagħmel dak il-development in the background. Eżatt fi żmien it-tajjeb biex ikollok iċ-ċans tilagħba nista' d-dar u xek. Eżatt, issa ħadd m'għandux jagħmel. Logħba jisimha Gravity's Fault. Idħlu fuq Play Store tkunu tistgħu. Mela, ejja nagħmlu deal jiena u int, Isaac. Jekk kemm il-darba xi ħadd jirnexxielu jgħaddiha kollha għax int tkun taf u tkun taf int. Ejja, mela. Mela, inti ħadd tagħmel kuntatt magħna, ittina r-rebbieħ nċemplulu u ngħidulu proset. Untuħ regal. Min jirnexxu li għaddija jidħol fuq il-Facebook page tiegħi u jibgħat li screenshot għax ħalli jekk nkun naf minnu l-persuna. Għax inti tkun taf li għaddija, ma tkunx taf min għaddija. Min għaddija, eżattu. Ħabba data protection. Eżatt. Grazzi sieħbi, nselmulek. Grazzi, ciao, proset. Kien moħellu da, vera, jekk tipprovaw għagrefisi. Ġviri tippretendu xi logħba minn daw bħal tal-PlayStation u affarijiet imma tqila, men. Fija l-skill. Tqila u tikaruħek, sama. Mela, l-ħbib tagħna taż-Zoom ħanarawhom ftit. Mela, kif intom ħbib tagħna nsellmulkom kollha kemm intom din mhux il-logħba ta' Ben, mhux hekk. Le, għadna le Ben għax illum żed noħra. Mela, ħantikom biċċa xogħol x'tagħmlu. Mela, on your marks. Tajjeb. Għal 20 euro voucher tal-Enemet, min iġibli bra aħmar irrid ikun u jċappasu li mal-iskrin għal kif tilqed Kerstin. Jirbaħ 20 euro voucher grazzi għal Enemet. Li tridu tagħmlu kif bra aħmar. Aħmar bil-fors rid ikun. Bra aħmar. Jekk hemm xi ħadd li jixtieq ingħaqaf fuq il-Zoom li tridu ta' ħanara. Maroon. Ħanara jekk m'għandekx iktar aħmar, iktar tal-Labor m'għandekx. Ara Le. Klerja. Ħanamlu 40 dak 20 l-irbaħ. Klerja. Ma tantx jien avventuruża fil-kuluri. Kollha kuluri l-laħam. Charlina qasbis tħarkeb ma tiddilettax laqqas bl-aħmar u Clarice qed tiġri u ma nafux sar minn jew ma rid tixtri wieħed. Għadjas tistax magħluqin. Mela jiena naħseb li kollha. Ben, int m'għandek xi wieħed u. Ma joġ dak. Braħmar irid ikun. Mela, ħanatu l-aħħar 5 sekondi minn hemm l-aqreb intu. Jiena għalija Kersin imbagħad l-eqreb, Ħantikom sal-aħħar tal-programm. Clarice għandek xi ħaġa int? Clarice, x'jisim għal-mami? X'jisim għal-mami? Charmaine. Ħana raħna għal-bra erġa. Charmaine, il-bra aħmar rebħek 20 euro voucher grazzi għall-Enemet. Ħana raħna għal-bra. Iba da ċab sali, san. Ħana raħna il-ħanina, all right. Il-laħwal. Aw, meta porru camping, tajja biex ta' tiriko li xrob il-kelb fjedak. Ciao. Kelmu ktar. Mela. Ibatinna WhatsApp 9979799 dinna l-irbaħ ħalli nkun nistgħu nibatulek il-voucher. Mela, nista' nkellem f'dan iż-żminijiet, eżempju, il-mara tiegħi li kollu iffissata fuq il-coronavirus. Imma min jaf kemm tajt fuq affarijiet differenti. Hemm soluzzjoni.
U dar raġel sab is-soluzzjoni. Ara daw il-format. Moc to teda nehřeje. To je hrozný tady. To si fakt nemohl vybrat lepší místo. Hlavně, že máš klid na ten svůj sport. Tě to kouše, co jsi to vzal za deku a můžeš přestat číst, když s tebou mluvím. A proč jsme vlastně nejeli v červenci? V ideálním světě můžete ženu vypustit. V reálném světě musíte občas vypustit vy. Fernečtok. I muži mají své dny. Laħal biċċara zejda ma il-soluzzjoni. Immur ġibu hemm dik is-soluzzjoni. Imma sinjuri bil-pjaċir nħabrulkom illi għandna messaġġ promozzjonali waqt dan il-programm. Hello, Jennifer, tinċan sija xemisnik. ħanaqta. Xerġa bil-karozza mal-gara għal ma tobrux, ħazin għalik. All right, ħazin għalik. Nadurat fajlajn, nadurat. Kif inti? All right, bħalissa bil-kwarantina din. Naraw kemm Imma dawet ma jistax jintala, irrid jagħmel xi ħaġa u bħalissa. Jena ma nafx x'qed tarfuni, jena ta' żoblu garax. U llum xtaqt nagħmel messaġġ promozzjonali forsi nċalqu naqarrota. Jena għanif spjega daqsxejn dwar il-kumpanija tiegħi. Kien bnija nannu, kien jisimha Blue Garage. Ġifieri fi żmien kien jisimha Blue Garage. Blue. U kif spiċċat żoblu? Għax mbagħad wieret ta' missieri, il-kumpanija falluta u x'imma kien fiha xejn għal mela nsemmuha. All right, minn Blue żidilha biċċa fuq Issa, u mbagħad illi ġara bil-mod dak iż-żmien konna armati b'karozza waħda. X'karozza? Anglija, wara. Bdik kontu ta' Dik, u jena li għanda valur sentimentali del-karozza. Għaliex? Għax ommi u missieri kienu għamluni fija. Ija. Propjament missieri, jommi ma kellix taqsam. Għax kienet oħra, ma zoħja għaklux fija. U insomma, kella l-dashboard tal-injam. U minn hemm ġibt ismilijam. Għaliex? Xor tal-injam, għax dittabba trasa minnu u missieri Zoblu, għajja nkunu aktar serji. Il-flotta ta' karozzi ta'kom. Għallum mbatt il-ritta jena l-kumpanija u issa l-lum għanna flotta ta' isu 3 karozzi oħra. U garax għandkom, garax? Bella għanna one-car garage jemmek. One-car garage jekk għandkom 4 karozzi b'kollox kif għandkom one-car garage. Jekk għadli taħda, għadli ħatta triq, għadlu taħħax biħalli jomem, għattifem. U somma mill-lum aħna t-nofru l-online car lesson. Mela, signor dini għal iktar biċċa importanti, iż-żoblu garax qed joffru l-online lessons ta' bħala learner. Mela, għara dan ċampillek fuq il-mobile. Għad tħallas għalih, ċampillek fuq il-mobile, jgħed edu hemm u jennajdlek kif is-suq. U kemm il-lesson? Skod, raġel. Ma nafx. Jekk raġel 45 euros. Is-sija? Ejja, s-sija u ma nixax il-video xi minix nittin. U jekk mara? Jekk mara 20 euros. Il-ħanejna. U nixal il-video bil-qalb kollha mbagħad hemmhekk, sawax nieħu gost. Sejf ħafna xem ħafna nies isaqsuni jekk hu sejf, mela sejf. Għalija sejf inkun midda, l-għalajn li peress l-ewel darba jista' jkun jinfaqaw naqaw tajru ċat on the way, ma da kollox irid ikun, no, kollox irid ikun. Mela, nfakrukom. Ġara, reġa' ċempli. Hello, tinċat ġej. X'inhu? Għax taħdejja. Xi parkejt lu qudiem il-garaġġ, għadlu jistenna mhux ġaħareġ dal-għodu joħroġ il-lejla da. Naf l-garaġġ tiegħu, għadlu jistenna. X'egoizmu ta' nies istrejna. Ma nafx minnu l-egoist, imma nfakrukom għal kull tip ta' lessons tal-karozza. Jistaw ċamplu li fuq 997979 u bat minna jilbatu l id-dettalji tiegħi, nistammu. Jena naħseb anka 79 zajiet fajt. Imma grazzi. Kamur, mela. Grazzi ħafna nizzoblu u jekk titħajru jalla b'mod xej iktar sikur, titalmu l-karozza forsi dak huwa il-mod fejn fil-futur nistgħu nitalmu wkoll. U llum nixtieq infakkarkom ukoll illi fuq GoStars fuq il-GoStars. Skużawna ġiġumri. Illum qed juru wkoll Catherine the Great. Tajjeb, Catherine the Great illi jitla illum jiena film sekk vera joġbuni din fuq l-imperatriċi Russa. Jibda mill-lum jiġi mnied illum imma mbagħad tkun tista' taraħ on demand. Mela, ħanarġgħu naqdu mal-ħbib tagħna taż-Zoom u ħanipprovaw rebħu 20 euro voucher oħra darba ma' Benjamin! Hello. Kif inti, Sur Benjamin? All right. Personalment, l-ewwel kont indoqlok diska ma nixtieq ngħidlek proset hu.
Auguri. Grazzi. Grazzi ħafna. Mela Ben, femna l-logħba. Mela l-lum ħan nippruvaw xi ħaġa differenti. Intom it-tnejn tidu taslu persuna u persuna u ħan nagħmlu qisha battalja fuq 3 diski u naraw minn ovvjament jaqta' 2 minn 3. Jiena ħanżomm minn Charlene għax dik kapaċi. Mela, jiena ħanżomm Jasmin. Ejja. Moħħok hemm. Tlaqna tidu taqtawa mid-diski u xek, jaqtawa. Ejja, minn iġib. Best out of 3, all right? Lesti? Sander, ħanajdulhom ikantaw jew ħajaqtaw id-diska? Jaqtaw id-diska u biżejjed. Jaqtaw id-diska. U ħajamlu xi sinjal? Min ikun jafa jolli jdejh l-ewwel, all right? Tajjeb? Tajjeb, tlaqna. Tlaqna bl-ewwel diska. Mhux int, Paul, jaħasra. A house in Budapest, my hidden treasure chest, golden grand piano, my beautiful Castillo. I'll leave it all. Give me one good reason why I should never make a change. Baby, if you want me at all, Xej ħajdu ilhom kollha daw. Ma nafux, għajdilhom. George Ezra żguru. Xej. Budapest. Ta' George Ezra. Xej. Mela xissa xej. Ġiex trono ċanna. Fimtu għall-logħba u xek, fimtu għall-logħba. All right, lelek laqwa, all right. Tlaqna Ben. holding on your rope, got me 10 feet off the ground. And I'm hearing what you say, but I just can't make a sound. Tafu għadija. I said it's too late to apologize. I said Charlene, Charlene. Apologize. Apologize, brava! Mela, 1-0. Mela, għanda ċans ġib id-draw, jazmin jak iġiba tajba. Mela, fil-kas intu għom 10 kull wieħed. Eżatt. Tlaqna, ejja. Lesti, 1, 2. Tlaqna, Ben. Tlaqna. How many roads must a man walk down before you can call him a man? 'Cause how many seas must the white dove sail before she sleeps in the sand? He said, how many times must the cannonballs fly before they're forever banned? The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. Hey, yeah. The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing. All right, Yasmin. Yes. Blowing in the wind. Hey, all right, 1-1. 1-1. each, mela għandek 10 euro int u 10 euro int. Għax konna ħani profaw ntuħom oħra, ma namlu kwart oħra biex jattawa. Ciao, Ben, grazzi l-kulat. U sabiħ li namlu għek għax nisimaw 3 diski ta' Ben, u bravu mens il-Ben ta' Jukebox għandek. Fil-fatt, irrid nkellmu daqxej, xforsi nirvinalu lejt, issa naraw. Xinu ti kunet jgħamil flejt? Ma appuntu, d-daru, forse ntuħ gig għujn. Mela, x'namlu naqdu mal-aħħar tlaqna għanna l-Vittorio Gauci minn għawti tiħor. Zewċ mamis, għanna bżon dadi. Ekku għanna bżon il-ruġol tal-familja. Dak li jiddetta xisir, emmu! Kifit? Mux ħazin, intkom rajt? All-right. Tajbin, Vittorio, mela biex introduċejnik fil-program, dal-kelb, sab retrattijak, jiena naħseb li xi 15 senilu ħatta dik il-fawta u xuf. Min fejn? Itzok, lajtlu. Min fejġi, min fejġi. Kien għamel Oliver Twist dak iż-żmien jisu. Ara ilu jkabbar dal-imiġek bil-fatt. Jekk jaraw it-tfal jitilqu mid-dar. Diki.
Allora, x'għandna? Kont għadni żgħir, innoċenti. L-istil kont għadek ma sibtux? L-istil kont għadni naqqas nafx. Kont għadek kem tara Oliver Twist kif Alexander? Eżatt. Mela, nibdew nitkellmu daqsxejn. Inti papa ta' kemm? Li taf Ta' tnejn. Li taf bihom. Li taf bihom kemm u kien. Għax huwa għandu żmien. Le. Ta' tnejn. X'isimhom it-tfal? Giuseppe l-kbir, x'inti tajt Sandi? Kunu qed iduqqu. Għalli. Isiru żibel u tfal ma kullim kien. Giuseppe l-kbir u Gianni żgħir. Tlet irġiel mela d-dar għandha. Tlet tfal propjament, tajt il-mara. Minnu l-ikbar fosthom it-tlieta? Giuseppe ngħidlek jien. Nasu ma jgħet rispondi il-mara, jek tikun għaddejja. Le, jien l-kbir naħseb, għala forni der żgħir. Isma. Bħalissa reqdin. Sorry? Bħalissa reqdin? Le għara, it-tfal reqdin, Iva. It-tfal jitlu joqdu għax jisabawum 6-8. Għajt li kif tagħmel, ma nistax nagħmel għadi jena. Tixtri xeni, barsi dalam. Minn meta kienu żgħar. Jew għandu minn dawk. Importanti, jew. Għandu tattik, ġieli provajtom, isom ikunu abitwalek. Isma, Daniel. Għaf kif jinżlu jorqdu minn l-ewwel. Għajdli sabiq, għajdli. Guri l-ewwel. Grazzi, ħan nipprova fuq għal-menu din it-tifla tibda torqod fit-8 x'liħor. L-ewwel wieħed tagħna. L-ewwel wieħed tagħkom. Wiċċommu għandu. Mela, ħan kelmek nara, din is-sospensjoni fl-iskola, sejħulek, tajjeb? Kif effettwatkom? Għara, minnaħa tal-li għaddej bħalisma bħal-Covid, naħseb li jgħal aħjar ħaġa sewa li waqaf kollox minnaħa tal-iskola. Dik nafuwa, dak li sibħu. Bħala familja, imma int li miskin titqum fil-ħodu anka tagħmel breakfast show, għax da kollox ġik ħażin. Kollox il-komunu. Kollox il-komunu. Fis-sens, wara breakfast show nibqa' ġejgħu kumbatu. U inkomplu għaddejjin ma tfal xabajjat. U kif tqassamielhom il-ġurnata? Kif tqassamielhom il-ġurnata? Umu fil-ħodu, dejjem umu għax 6 u nofs aħna. Anka tfal? Insomma, jkunilhom qegħdin mit-8. Dej, anke jekk jorqdu fi-11 ta' filgħaxija ġieli meta jkollna xi party jew hekk, xorta jqumu fis-6. Fis-6 u nofs. Ejja. Nibdew bil-homework li jtuna t-teachers. Fis-6 u nofs? Le, fis-6 u nofs breakfast, ovvjament. Klib ikunu. Bil-mod jaħsra, breakfast. Umbat jekk ikunu xi 8 u nofs nibdew sakemm nipprettjaw l-affarijiet u l-karti u hekk tagħhom tal-iskola. Nibdew il-homework, jien noqgħod naqa' maż-żgħir u Rossana l-mara toqgħod mal-kbir. Matul il-ġimgħa il-mara tkompli mbagħad fuq ix-xogħol għax tista' tagħmel teleworking u jiena noqgħod naqa' magħhom. Għamlulkom xi taħwida hekk bit-teleworking daħlula l-mara jew hekk jużaw il-laptop tagħha jew hekk. X'jiġifieri hawn hacking jew hekk? Le, tfal, hacking. Nispera li għadhom ma waslux hemmhekk. Jitrejnjow, hekk jew il-kompjuter tagħhom. Fattur, l-axħar darba li ħekkew l-BOV għabduħom, kienu. Dak għax binas, sta. Skont senajt, le, ifem, ġiri, jħobbu jibabsu naqra fuq il-keyboard u għek, ma lajr, n-wers u xiwers u jitġru. Isma, inti l-unika dadi li kanna fil-program illum, l-intervistajn. All right, ok. Xkienem Paula u xek, u Julia. Dawk mamis jiġu, dawk mamis. Dawk mamis, hija, għalek, u għalek nġu. Kiku kellek tati, xandu jagħmel dadi u x'mandux daw is-sitwazzjonijiet speċjali li għandna bħalissa? Xandu jagħmel dadi u x'mandux? Jien naf, xandu jagħmel dadi forsi pers li naf mill-ħajja normali dejjem ikonna x'namlu f'isem mhux għax dadi biss anke l-ommijiet. Joqgħdu iktar ma' tfal mal-mara tagħhom u jekk dejjem ikollhom il-mara. U li ma jagħmlux insomma jekk ikun hemm xi ġlieda naqra bejn il-koppja jipprova naqra imewwita. Joħdilha l-password tan-Netflix.
Samek iku inti Daniel. Naħdu l-password tal-Netflix. Titlaq il-barra ma tistax, allora noqgħod indur mad-dar. Isma, jien għandi ġiex mistoqsijiet plus, nista? Mela. Inti peress li inti taħdem b'x'inhi il-professjoni tiegħek propja, dental nurse. Jiena naħdem bħala assistent, nurse, ma dentist. Sewa, bit-teleworking qegħdin taħmu? Għajma! Nali għaw driller! X'għandek? Aħna ma nistgħux naħdmu bit-teleworking, bil-fors qed niftħu għal nies li huma bl-emerġenza bil-fors. Ġifiri bil-fors jidu ċemplu mux qed naċċettaw nies li jiġu dak il-ħin, ġifiri jidu ċemplu bil-fors. Għandi finna taddeb, qed nitħajra li għat, ta' żmien jew le. Isma, u jekk mhux qed tuġak ma tistax. Mill-aspett ta' mużika x'qed tħawdu? Rajtkom li rnexxilkom tagħmlu xi ħaġa online, u? Dick Round. Iva, fuq aspett ta' mużika peress li bħalissa waqaf kollox. Qed nippruvaw aħna bħala band namlu naqra mużika kemm originali tagħna u kemm anke covers, nirrekordjahom naqra, ġifieri jiena jibatuli l-mużika, jien nismagħha naqra bil-headphones u nibda nkanta magħha, u mbagħad naqdu naqra l-videos u nitfgħu fuq Facebook. Kemm nintħellu kull ħaġa li tajt naqra. Għandu minnu, rajja. Mela, grazzi, aħna għalqu b'kanzunetta minn ta'kom, tajjeb. Najdulek muror u tax filotu titqum kmini waħna nafu xi ġifieri għax minni għal xi 5 snin jew 6. Tajjeb. Issa mhux qed nagħmlu ma tnorqdu hawnhekk tajjeb. Grazzi lilek Viktorju, aħna nagħlqu b'kanzunetta ta'kom u ningrazzjaw ukoll lejl it-tajjeb lill-sponsors kollha. Ejja, malaj marajr Enemet, Gower, Red Orange, Metres Collection ta' Sodot, konsonetta tal-kalzetti. Il-Lot Socks tal-Top Socks, sorry, Sek Peppi jettamen. Ma jkunu xablu. Il-ġej bis-sors tal-Purtieri, Tech.mt u Benna. Dawk huma l-sponsors kollha. Għana l-taqwada da ħanitkellmu dwar l-annimali tajjeb tagħkom il-pets. Tfala ta' fuq l-annimali. Ħajkonna lil-Mojra Delija, il-Mark Paċ mill-Akwarjum Nazzjonali, għax kif baqgħu l-ħut. Ejja, xil-ħut Anton Reja, li għandu daqsxejn annimali eżotiċi. U Arnold l-Exterminator jekk jibżaw mill-wirdien in-nies ismawni minni għada. Nagħmlu warnings qabel jiġu. Ċaw għalikom, bye! Without you, I just lose track of time. I never know what day of the week it is. When you see a sky with no blue, that's me. Without you, that's me. Without you, I don't know where you wanna go. All I want is for you to know when it's just us two. Time goes slow. I guess I'm just a fool for you. That's why I love you. This life always gives us a second chance. It's up to us whether we give it up or dance. Maybe it's time for us to turn the page. Every day's a dream to live.